beda l-istaġun tal-qtuħ tal-għeneb li tipproduċi id-djelja Maltija. L-istaġun Malti jibda fl-aħħar ta' Lulju u jibqa' sejjer sal-aħħar ta' Settembru, ferm qabel pajjiżi oħra li minħabba l-klima l-istaġun tal-qtuħ tagħhom jibda fil-ħarifa. Żmien il-qtuħ tal-għeneb ikun mistenni ferm minn madwar 12 produttur tal-għeneb f'pajjiżna. Id-direttur fid-Direttorat tal-Agrikoltura Xavier De Bono Grech saħaq li la darba dan jinqata' jgħaddi minn proċess rigorus sabiex l-inbit li wieħed isib fil-fliexkun ikun tal-ogħla kwalità. L-għeneb li jinqata' ovvjament once li jsir inbit isiru testijiet barra Malta bekk huma konnessi mal-Unjoni Ewropea kif semmejna l-ewwel, ġifieri importanti li neżiġu li anke il-konsumatur jaraf li l-inbejjed li jiġu produced dawn Malta huma inbejjed ta' kwalità. Kompla jispjega li fost oħrajn dan il-proċess wassal biex f'kompetizzjonijiet tal-inbit barra pajjiżna l-inbit tal-enba Maltija iħabba sew mal-barranin. Elenka li l-proċess li jwassal biex taqta' l-għeneb jieħu kważi sena sħiħa. Iżda mbagħad ir-riżultati jkunu tipi diversi ta' inbit. Bl-ewwel tip huwa ix-Chardonnay. Mill-Merlot hemm is-Sirah, mbagħad għandna li għandna speċi indiġeni Maltin li aħna kburin bihom, ġifieri l-Ġellewża Argentina li jiġi produced anke f'wajn f'inbit Malti, ġifieri dawn huma kollha varjetajiet li jiġu provduti lill-konsumatur f'inbejjed differenti ovvjament ta' kwalità. Ftit qabel ma qata l-ewwel anqud għeneb ta' dan l-istaġun, il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo qal li s-settur tal-inbejjed f'pajjiżna huwa ta' eżempju għal setturi oħra fl-agrikoltura. Da s-settur għaraf, irrid ngħidina, jirriforma ruħu, ra x'inhuma l-isfidi tal-futur, ra kif irid jimxi b'mod innovattiv, għamel riċerka u għandna riżultat. X'inhu r-riżultat huwa inbejjed ta' kwalità. DOC u HD fejn għandek inti mhux inqas minn 12 il-produttur tal-inbit illi hemmhekk jagħmlu inbit ta' kwalità.